L-atmosfera tat-tazza tad-dinja diħla sew u ħafna diġà jippjanaw fejn se jsegwu l-logħob u ma' min. Għal dawk li s-sena kollha jsegwu logħba tal-ballun, żgur li dan huwa żmien speċjali. Iżda mbagħad hemm dawk li għal dawn it-tliet ġimgħat jidħlu fl-atmosfera daqs l-aqwa esperti tal-futbol. Saħansitra lesti jsegwu l-logħob f'ħinijiet mhux tas-soltu. U definitely, żgur li naraħ kollu. Mis-sitta ta' filgħaxija sal-aħħar logħba. Illej kollu, ejja. Skont li ma timijiet ikun hemm. Jekk ikun hemm timijiet li joġbu lili narhom, imma bija ma tantx interessat fl-oħrajn. Jiġifieri l-logħob mhux kollu se nara, dak żgur li imma dak li interessani jiġifieri li l-logħob li jkunu jien naf il-Ġermanja u l-Olanda pereżempju, jew dawk narhom qed tifhem. U l-ħinijiet se jaffettwaw fejn se jaraw il-logħob? Jien naħseb li ta' filgħaxija noqgħod id-dara xi nkun rrid naqxej kwiet u nkun niffoka fuq il-futbol. Jekk itku wasal fl-aħħar iktar tu pjaċir tmur fejn ikun hemm l-atmosfera ġo bar jew ġo każin. Pija l-oħrajn tarhom id-dar. Il-pronostiċi ma jonqsux. Jien ngħid li ġtimijiet li għandi f'moħħi il-Brażil l-ewwel għax ovvja li qegħdin home. U naħseb li l-Arġentina. Naħseb Brażil jew Arġentina. Nifhem hemm timijiet tajbin Spanja, Ġermanja. Jien nixtaqtu tal-Ingilterra.